It-tlieta fil-għaxija komplu joħroġ b'mod aktar evidenti taqbit interni li hemm fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bejn il-klikka ta' Joseph Muscat u dik ta' Robert Abela qasma li kull ma tmur qed toħroġ fil-beraħ bejn l-hekk imsejħa l-antiki u l-ġodda. Dan kif il-propagandista tal-Labor Emanuel Kuxkiri żvela illi matul il-jum ta' tnejn il-Labor kellu jidaħħal lura lil Rozjan Kutajjar imma din il-laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista flimkien mal-grupp parlamentari ġiet posposta fl-aħħar ħin. Kuxkiri jallega li dan seħħ wara id-diskors ta' Muscat issir filgħaxija fi Pjazza Tritoni. Għaliex ma saritx dik il-laqgħa li kienet skedata u li kellha fost affarijiet oħra fuq l-aġenda tagħha ir-ritorn b'mod uffiċjali ta' Rozjan Kutajjar fil-grupp parlamentari Laburista. Nistaqsi l-lejla, flok nagħmel stqarrija, nistaqsi jekk il-posponiment ta' din il-laqgħa tal-grupp parlamentari Laburista u l-Eżekuttiv Nazzjonali ġietx posposta minħabba dak li ġara is-sibt filgħaxija fil-Belt Valletta fi Pjazza Tritoni. Emanuel Kuxkiri insista li Kutajjar għaddejja minn martirju, kalvarju u tortura għaliex ma tifformax parti mill-grupp parlamentari Laburista wara il-reżenjat minħabba l-impjeg fantasma mal-ITS. U kemm il-darba b'mod sottili xeħet il-botti kontra dawk illi ma kinux joħorġuhom u mal-Labor meta kienu fl-oppożizzjoni fosthom. Ironikament, il-Prim Ministru nnifsu Robert Abela li beda juri wiċċu mal-Labor ma li bdew jirbħu. Kuxkiri saħaq illi se jkompli jwettaq pressjoni fuq it-tmexxija tal-Labor biex Rozjan Kutajjar tiddaħħal lura, pressjoni assoluta fuq Robert Abela biex ibaxxi rasu u jċedi għaliex jidher illi qed jitlef il-kontroll b'mod totali. Din il-pressjoni se tkun qed tintensifika ruħha fil-ġranet li ġejjin sabiex isir dak li hu sewwa, sabiex isir dak li hu ġust ma' Rozjan Kutajjar. Dak fejn għandu x'jaqsam ma' Rozjan Kutajjar. Turija ta' djufija totali min-naħa tal-mexxej Laburista qudiem il-predeċessur tiegħu dan hekk kif fl-aħħar ġimgħat ħareġ aktar ovvju il-Muscat għandu influenza qawwija fuq il-partitarji u attivisti Laburisti aktar minn Robert Abela. Qasma li ħarġet b'mod ċar anke mid-diskors ta' Kuxkiri jekk kif tax jifhem illi l-Laburisti jridu lil Muscat joħroġ għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li ma' kandidatura skont il-propagandista Laburista qed tiġi mxekkla wkoll minn xi negozjanti. Għaldaqstant Kuxkiri spiċċa jgħeddet lil dawn l-allegati nies li jekk jibqgħu jindaħlu se jikxef isimhom. Jekk mhux se jieqfu jindaħlu u jagħmlu l-pressjoni, jien allura se nkun kostrett illi nsemmi isimhom. Sa ngħid min huma dawn in-nies b'isimhom u kuljumhom bla problemi ta' xejn li qed jindaħlu fl-affarijiet interni tal-Partit Laburista. Min diskorsu ħarġet ċar il-qasma li hemm bejn dawk li ddeskriva bħala Laburisti ta' vera u dawk li jiffurmaw parti mill-partit imma fajnejh mhumiex Laburisti ġenwini. L-interessi tal-Partit Laburista narawhom aħna li konna dejjem hemmhekk fil-mumenti glorjużi u speċjalment fil-mumenti tad-diffikultà għall-Partit Laburista. Aħna ma tfaċċajniex il-bieraħ fil-Partit Laburista għax il-Partit Laburista jinsab fit-tmexxija tal-pajjiż u għalhekk ngħidulhom biex iżommu pass lura, ma jibqgħux jindaħlu, aħna nafu li dak li qed jagħmluh fl-interess uniku kummerċjali tagħhom u mhux fl-interess tal-Partit Laburista. Din hija sitwazzjoni li għandu qudiemu Robert Abela jew imexxi l quddiem il-pajjiż u jitbiet mill-kriżi politika tal-2017 u dawk illi kienu jiffurmaw parti minnha jew jerġa' jiftaħ il-bib beraħ għal dawk illi żbaljaw u illi l-poplu niżel fit-toroq biex jeħles minnhom.